Tistqar li minn dejjem kienet miġbuda lejn l-istudju, iżda bħal ħafna nisa tal-età tagħha, in-neċessitajiet tal-familja żemmew għad-dar tuħsib lill-omma. Għal-biċċa kbira minn ħajjita Doris Kannataċi tat il-ġemp għal ħolma li tistudja sa martirat. Waqt working lunch organizzat minn nisa laburisti qasmet l-istorja tagħha. Għal-bidu l-istudju kienet tużaħ bħala passatemp sakemm it-tfal ikunu l-iskola. Meta kelli familja, mbagħad bdejt nagħmel xi courses fil-għodu l-ewwel hemm meta tfal ikunu l-iskola, wara li meta t-tifel kien se jibda l-Franċiż, għad ħalli mur nagħmel l-Allianz nibraxxa daqsxejn il-Franċiż se forsi nkun nista' ngħinu. Meta rtirat sabet iċ-ċans li l-passatemp tagħha tieħdu iktar bis-serjetà u dak li m'għamlitx ta' 18-il sena għamlitu ta' 61. U ħalli nibda mela il-kors ta' sena ħanara kif semmur fil-teoloġija. Jiena affaxxinajt ruħi u għat issa se nipprova u nagħmel kors l-università. U tħalt biex nagħmel kors. Naturalment ma stax nidħol day student illa li xkelli l-familja u l-doveri oħra x'naqdi. U għamiltu evening course. Wara 5 snin ħadd il-BA in Religious Studies u għamilt il-kuraġġ qatt melara nista' nkompli għal xi ħaġa oħra. U hekk għamlet. Fl-età ta' 78 sena ġabet il-masters fit-teoloġija u ma wafqitx hemm minkejja li l-mewġ kien kontrija. U wara il-masters għamilt l-MPhil għax għad tista' nkompli la għaddejt speċi ma tafx tikollok riżultat tajjeb tipprova tkompli. U provajt inkompli. In the meantime inqalgħu li ħafna affarijiet għaliex kelli ir-raġel marit u kelli affarijiet oħra tad-dar doveri oħra x'naqdi u però xorta se nipprova nkompli. U għat namlu online mela. Din kienet sfida kbira l Doris għaliex ma kienx taf tuża l-kompjuter. U tibżax, tallim daqsxejn kompjuter. Mbagħad meta bdejt nibgħat l-assignments barra corrections ma kinux bħalma kienu jagħmlu li professuri ta' Malta, naturalment, bdejt nara tracksars, bdejt nibża minnhom u hekk u dan. Imma insomma, where there's a will, there's a way. Doris gradwat bil-PhD, ġifieri dottorat fit-teoloġija ta' 82 sena mill-Università ta' Northwest University of South Africa. Illum Doris għadha tagħmel il-korsijiet fl-Università ta' terz età u tħeġġeġ lil kulħadd jagħmel bħala. Anke żomm ruħek up to date. Barra minn hekk mhux tkun qed titgħallem inti biss, għaliex meta għalkemm tikber fl-età, għandek meta inti ħriġt, għandek skop, għandek għalfejn tmur għand il-hairdresser, għandek għalfejn żomm ruħek sewwa, għandek socialization ukoll. Dari fl-età tiegħi meta kont għadni żgħira jiena, konna ngħidu speċi for life begins at 40. Illum jiena ngħid that life begins at 60.